Malta hija t-tieni l-iktar pajjiż mill-membri kollha tal-Unjoni Ewropea li hija konformi mal-liġijiet Ewropej. Dan jirriżulta mir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar kif il-pajjiżi ħarsu l-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Dan ir-rapport kien ippubblikat għal 31 darba u analizza l-proċeduri ta' ksur ta' liġijiet fil-konfront ta' kull pajjiż. Ir-rapport juri li l-Latvja kien l-aktar pajjiż konformi mal-liġijiet Ewropej, warajh fit-tieni post kien hemm Malta u mbagħad kien hemm l-Estonja. Malta kellha 21 każ miftuħ kontra tagħha. 7 minnhom kienu minħabba li liġijiet Ewropej iddaħlu fil-liġi Maltija b'mod żbaljat, filwaqt li l-kumplament kienu għaliex liġijiet Ewropej ma kinux daħlu fil-ħin bħala parti mill-liġijiet Maltin. L-istess rapport juri li fl-Unjoni Ewropea kien hemm tnaqqis sostanzjali fil-każi ta' ksur ta' liġi fl-aħħar snin. L-Italja, Spanja u l-Greċja, 3 pajjiżi Mediterranji, kienu l-aktar pajjiżi li ma kinux konformi mal-liġi tal-Unjoni Ewropea. Il-maġġoranza tal-ksur ta' liġi, 62% minnhom jikkonċernaw il-konformità mal-liġi tal-Unjoni Ewropea dwar l-ambjent, it-tassazzjoni, it-trasport, flimkien mas-suq intern u s-servizzi.